Mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, l-anzjani kollha li għandhom 75 sena jew aktar bdew jivvjaġġaw b'xejn fuq tal-linja. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Ian Borg spjega li din l-iskema ta' Transport Malta bl-isem Bus 75 Plus ser tingħaqad ma' fost oħrajn dik tal-Bus 20 li tfisser trasport pubbliku b'xejn għal żgħażagħ bejn l-14 u l-20 sena. Il-Ministru Borg għal dan waqt żjara ġewwa l-uffiċini tal-kumpanija Centercom fil-Mosta li ser tkun qed toffri servizz ta' customer care għal benefiċjarji ta' dawn l-iskemi minn Transport Malta. Waqt il-konferenza, il-Ministru Ian Borg spjega li preżentament madwar 19,000 anzjan u anzjana jużaw it-trasport pubbliku u mhux esklus li b'din il-miżura se jitħajru iżjed anzjani biex jużaw tal-linja. Intant Dr. Borg qal li tul l-2019 39,000 persuna għamlu użu minn madwar 8 miljun vjaġġ b'xejn grazzi għall-iskema Bus 20. Issa l-anzjani ta' 75 sena jew aktar ser jibdew jaraw ir-rifużjoni tal-flus li jkunu nefqu fix-xahar ta' qabel fuq tal-linja kart tagħhom. L-ewwel ta' Jannar wasal ukoll u l-anzjani il fuq minn 75 sena ser jibdew jaraw il-flus jiġu lura għandhom dawk li jkunu nefqu matul dak ix-xahar f'dak li ndux trasport pubbliku. Il-Ministru Borg fakkar kif l-ewwel ta' Diċembru li għadda persuni b'diżabilità wkoll bdew igawdu minn skema ta' trasport pubbliku b'xejn. Dan bħala parti mill-viżjoni ta' Gvern li pajjiżna joffri it-trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Il-viżjoni tal-Gvern li kemm jista' jkun naslu f'punt fejn trasport pubbliku ntuħ b'xejn il kulħadd. Però qed nimxu b'mod sostenibbli u naraw li huma li żjed faxex li għandhom bżonn. Bdejna biż-żgħażagħ fl-età meta wieħed jista' jġib il-liċenzja tal-karozza u allura nofrulhom it-trasport pubbliku b'xejn. Wessajniha dik biex issa żgħażagħ bejn 14 u 20 sena u studenti ta' kwalunkwe età ikomplu jgwadanjaw minnha u minn Diċembru li għadda l-persuni b'diżabilità. Intant preżenti wkoll għal din il-konferenza tal-aħbarijiet attenda s-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Anthony Agius De Celis. Huwa spjega kif ir-riċerkaturi li trasport pubbliku huwa wieħed mill-mezzi prinċipali ta' trasport użat mill-anzjani u għalhekk din il-miżura se tgħin favur aktar anzjanità attiva. U aċċenna wkoll l-inizjattivi oħra għall-anzjani introdotti minn Gvern Laburista li ser jikkumplementaw din l-iskema tal-Bus 75 Plus, inċentivi bħal dħul b'xejn fil-mużewijiet madwar Malta. Dawk kollha li għandhom xi mistoqsijiet dwar dan is-servizz huma mħeġġa jċemplu fuq in-numru 2248 3500. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.